Sister Teresa insellimlek u nilqek għal dan l-aħħar programm tagħna. Aqdef il-barra fil-font, il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum eżis semmija f'din l-aħħar lezzju divina fl-imkien, inħoss li mallem tagħna Ġesu jixtieq ikompli jenna nirriflettu dwar it-twissijiet importanti li kien qed jagħmlilna fl-aħħar programm li kellna permezz tal-parabola tal-Ani u tal-Lażru. Parabola li għandha t-tarima prinċipali tagħha semmija dwar l-użu tajjeb tal-ġid tal-art bil-għajnuna lil minu fil-bżonn u dan bħala kundizzjoni meħtieġa għal kull min irid ikun tassew dixxiplu ta' Ġesu Kristu. Il-mulej Żistana irrid lilek u lili nindunaw illum x'inhu l-aċċent ewlieni tal-messaġġ tal-parabola u jixtieqna nagħmlu wkoll ħilitna biex napplikawh fil-ħajja tagħna. Iż-żewġ figuri l-Ani u Lażru juru l-kundizzjoni soċjali estrema fil-Palestina ta' dak iż-żmien, imma aħna nafu li din il-kundizzjoni għadha tinsab f'ħafna pajjiżi, inklużiva anke kultant ġo Malta tagħna. Wieħed jum fil-ġid u l-ieħor mejjed bil-ġuħ. Il-Ani kien jgħix flussu u ħala tani li kien. La kien jaħdem u lanqas ibati. Kien jissieħ u jixxala jiekol u jixrob fi kliet mill-aħjar. U r-raġel fqir la kellu x'jiekol u lanqas x'jilbes. Milqut sewwa minn xi marda tal-ġilda, ġismu ġerħa waħda, kien jinxteħed qrib il-bib tad-dar tal-Ani, jittalla bil-karità u jlaqqat il-loqom tal-ħobs li kienu jarmu l-Ani u l-mistednin sħabu. Sitwazzjoni ġveru ta' biki li għada teżisti fostna. Lażru. U biss f'din il-parabola li jissemma bismu. L-isem ta' Lażru tafu xi jfisser semmija. Ifisser Alla jgħinu. Jista' jkun li jismu jissemma biex ifisser aħjar li għalkemm kien fqir kellu l-Alla miegħu. Wasal kif jiġri l kulħadd it-tmiem għall-fqir wall-Ani u l-wieħed u l-ieħor ħadu dak li kien ħaqqu. Il-fqir ittieħed fi ħdan Abram u l-Ani fart l-imwiet. Il-ħlas ta' kull wieħed tajjeb jew ħażin u mfisser b'espressjonijiet meħudin mill-mentalità tal-lute ta' dak iż-żmien u wkoll skont il-ħsieb ta' tpattija li kienu jaħsbu huma. Min ibati f'din id-dinja kienu jaħsbu dawn jkompli jibati fl-oħra. Imma min igawdi f'din id-dinja jkompli jgawdi fl-oħra. Imma dan mhuwiex il-punt li tifhem tgħallem il-parabola. Dak li fhem jgħallem Ġesu permezz ta' din il-parabola u dwar l-użu tajjeb tal-flus bil-karità ma' min hu fil-bżonn. Il-Ani tinsewx ma ġiex ikkundannat għax kien Ani ta'. Ekku koll Lażru ma ġiex ippremjat għax kien fqir. Tassew li Ġesu l-aktar fl-Evanġelu ta' San Luqa kellu biss kliem ibes għall-Lonja u kliem ta' tifħira l-fuqra. Imma mill-kuntest tal-parabola nifmu li n-nuqqas tal-Ani kien għax ma tax każ tal-fqir Lażru u ma waqafx miegħu fil-bżonnijiet tiegħu. Dan suppost kien jafu mill-liġi tat-Testament il-qadim kif għalmu Mosè u l-profeti. Imma jidher li dan ma kien xejn qrib Alla, aħseb wara kemm kien viċin il-kelma tal-Alla biex jitgħallem dak li kienu għalmu Mosè u l-profeti. Kemm għandna bżonn semmija insiru mitħla tal-kelma tal-Alla biex insiru nafu Alla xi jrid minni u minnek. Nafu li Ġesu wkoll wettaq din il-liġi tal-karità li kienu għalmu Mosè u l-profeti wettaqa b'talimu u bemilu. L-Iskrittura ma taqafx ittambar ħafna fuq l-għana u l-faqar. U l-Knisja ma tistax ma twissinix b'serjetà kbira fuqhom. Fil-Bibja nsibu kif Alla spiss permezz tal-profeti u fl-aħħar bl-aqwa mod permezz ta' Ibnu li dan Alla Papà batilna u rina li t-telfin jew is-salvazzjoni tal-bniedem jiddependu fuq ir-relazzjoni li hu għandu ma' Alla u mal-flus. Il-kelma tal-Alla ma tgħidx jew Alla jew iż-żina marell, lanqas jew Alla jew kwalunkwe dnub ieħor, mhux għax dawn issa huma okej,
Mhux għax dawn ma jeqirdux lil bniedem ukoll u jitfgħuh fit-telfin ta' dejjem, imma hi kurjuża kif il-kelma ta' Alla meta titkellem fuq l-ikbar periklu għal bniedem dejjem issemmi l-flus, l-għana materjali, is-sikurtà li l-bniedem ipoġġi fuq dak kollu li joħolqu jdejh, fuq dak li jirnexxielu jagħmelu fuq wiċċ l-art. Il-ġid li l-bniedem jiġbor għalih huwa l-ikbar rival ta' Alla, għadu ta' Alla, anki għax il-ġid ifesfes il-ħin kollu lill-bniedem lilek u lili, l-ħajja vera, il-ferħ veru, il-ħelsien veru, il-ġenna vera jistgħu jinkisbu hawn f'did-dinja. U hekk l-għana kapaċi semmija jagħlaq bib is-sema, kapaċi jibni sema tal-konkrit, kapaċi jisraq il-ħolma tal-ħajja ta' dejjem li tinkiseb biss falla. Imma noqogħdu attenti semmija ta' għax l-għana ma jfissirx flus biss, u lanqas il-faqar ma jfisser dejjem nuqqas ta' flus. U lanqas ma rridu ngħidu li kull min għamel suċċess fit-tgeddis tal-għana awtomatikament hu maqtuħ minn wiċċ Alla. Ħafna nies Alla nnifsu jagħtihom din il-kapaċità, din il-kariżma li jirnexxu fix-xogħol tagħhom, fil-business, fil-kummerċ, u hekk jivvintaw ix-xogħol għal tant nies li m'għandhomx l-istess talenti, l-istess kapaċità li għandhom huma u magħhom jikol ħaddieħor. Jeżistu, naf li jeżistu ħafna minn dawn in-nies u huma ħafna viċin Alla. Imma jien jimpressjonawni għad-disin kbar li kienu verament onja, pereżempju bħal San Franġisk u hemm ħafna oħrajn. Ma qatx idur mal-lewża Franġisku, imma telaq kollox biex jimxi wara Kristu tagħna mingħajr xkiel. Għax il-faqar semmi għandu manija qaddisa kif iniżlek fil-kumpanija tad-dajfin, tal-fqar fl-ispirtu, tal-emarġinati u mwarba, ta' dawk li id-dinja ma tqishomx u tagħmel inġustizzji magħhom. Għax anki dawn huma fqar anki jekk ikollhom xieklu u xilbsu min hu maritu fqir, min iħossu barrani u fqir, min saretlu inġustizzja u qata' qalbu min kollox u fqir. Fqiru minnu depress, min falla fil-pjanijiet tiegħu. Nies li ħabbew lill-Alla dejjem xtaqqu jkunu ħaġa waħda ma' din il-kotra ta' fuqra, ta' ċkejknin tal-art, u wieħed li jgħix fid-dinja tal-onja mhux se jsiba faċli jinżel daqshekk u jdur b'din il-kwalità ta' fuqra. Hawn ħafna u veru li jserħu moħħhom fuq l-għana tagħhom u mhux fuq Alla li ħalaqhom. L-Alla tagħhom hi xi ħaġa li jagħmlu huma, li fadlu huma, xi ħaġa li setgħu jmissu bidejhom u jaraw bajnejhom. Dawn uħud issibhom qalbhom iebsa għal Alla u għall-proxmu batut. Kemm għandna bżonn nirriflettu semmija. U dawn it-talin taf x'jagħmlu fil-ferneżija tagħhom, moħħhom biex jakkumulaw iktar ġid li donnu qatt ma jista' jxebbaħħom. Dan hu li dejjem ġara fid-dinja u tmiem dejjem kien u jibqa' l-istess. L-Alla li jivvinta l-bniedem jinqered. Il-bniedem li għandu l-manija li jitla l-fuq bla ma jaħseb f'ħadd ieħor jasal iva fil-quċċata tal-muntanja, imma hemm isib it-tiżbita tiegħu u din tkun kbira. Wiġbuni semmija, liema bniedem kbir fl-istorja ma waqax għall-isfel minn fejn tela. Li maħani, marax is-sodda tal-mart u tal-mewt. Induru ftit lej dawk li qed ibatu, x'jagħmel Alla ma' dawn, isimgħu x'jagħmel. Alla jagħti tama lil dawk li għaddejjin minn xi dbatija, minn wiet mudlam li ssibhom batuti u m'għandhomx saqaf fejn iserħu rashom. Min sejħen għal dawk li ma sabux ħniena f'din id-dinja li taf tkun ħafna drabi kattiva mad-dajjef. Lej min sa jdawwar għajnejh il-bniedem qrib id-depressjoni jew li ħollihom werwer mill-mart. Min se jdawwa l-idbatija u jagħtiha sens biex l-imsejken ikun jista' jiġbed nifs il-ġewwa jieħu r-ruħ. U dan minnu jekk mhux Alla tagħna fil-ħniena li jaf lil kull wieħed u waħda minna u li jgħidilna jien ma ninsik qatt. Jien nafek minn mindu kont qed issir fis-satra
u jkompli jgħidilna bil-ħlewwa. Taf x'għamilt biex żgur ma ninsikx, naqqaxtek fuq il-pala ta' jdejja. Int li qed tismani, Alla jaf int minn xi għaddejja u jagħtik il-garanzija li għalik se jisbaħ ukoll jum ta' trionf. Allura jekk int għaddej minn żmien ta' twejr u nkwiet, biża' u ġieħ, taf li sa jżerna għalik jum il-qawmien. Għamel kuraġġ, għax dakinhar int kun tista' tikser is-skitt tiegħek u tajjat kemm tiflaħ u xandar il-ġenerożità li se jagħmel Alla miegħek kif ġara mal-personaġġ tagħna Lazzru. Iva, Alla huwa il-kapparra li teżisti biex tassigurak minn dan u tik ferħ enormi. Kristu Ġesu huwa l-kapparra ta' min ikun dejjem bil-fidi fih, emmen fih. U wkoll li flok lena li kellu qudiemu x'għamel, mhux qata s-salib la xejn ma qies il-għajb tiegħu. Immissa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Kristu fetaħ triq għall-foqra fl-ispirtu u wrihom li s-salib li qed jerfgħu se jagħtihom l-istess qawmien li ġarrab Marel. Iva se jtihom l-istess glorja, l-istess mistrieħ fi ħdan il-missier. Mela jint li tħossok imnikked, batut, marit, għandek x'għandek, għamel kuraġġ. Aqbad it-triq dritta biex terġa' tieħu saħtek fil-mulej. Din il-kelma qed tistieden lilek li qed tisma' llum. Ħares lejn il-glorja, lejn il-ġenna li tinsab riesqa taġġel. Jekk in-nisrani hawn nidħlu jien u int jagħmel hekk, ma jsibix bitqila jindieħes ma' dawk li huma fil-bżonn, għax Kristu rieġa ġej u ġej dal-waqt. Huwa ġej fl-aħħar ta' ħajjitna. Għaliex ġej? Ġej biex jimlina b'ferħ u slim tal-għaġeb u jagħtina dak li għajn qatt ma rat, widna qatt ma semet u l-ebda qalb ta' bniedem ma tista' tobsor dak li l-qaddis tagħna Ġesu ħejja għal min jemmen fih. Hekk jallimna San Pawl. Ħwejjeġ kbar hemm lesti għalina jekk niġġieldu it-taqbida tajba. Għax jasal jum eżis semmija Iva meta jintesa l-faqar, il-falliment, l-umiljazzjoni u kull xorta ta' tbatija oħra, għax dakinhar kif diversi drabi wedna dan li mallem tagħna jixxuttalna kull dema minn għajnejna u kbira tkun ix-xorti li tkun messitna. Mela, allura ma jaqbilx li mill-aktar fiss issir il-konverżjoni fina. Ma naqtawx qalbna, naqtfu fil-font ma dan il-mulej li jridinna l-ġid, ħalli jkollna konverżjoni sinċira, ħalli ħajjitna tagħmel qabża ta' kwalità fil-ħajja spiritwali. Eżis semmija, is-silta mill-Vanġelu li qed nirriflettu fuq llum dwar l-għani u l-fqir Lazzru tkellimna ħafna fuq misteru kbir fil-fidi tagħna li hu is-salib li jistrieħ fuq spallejna fil-mixi tagħna f'did-dinja. Ħafna jħarsu lejn dawk li donnhom kollox jiġihom tajjeb u jqabblu ma' tagħhom l-esperjenzi jibsa tagħhom. Huwa naturali li l-bniedem li jħabba twiċċu ma' liebes jaħares madwaru u jqabbel dak li ġara u li jara ma' dak li qed jiġri lilu. Però eżis semmija, tajjeb li wieħed jinduna li din hi tentazzjoni kbira li biha x-xitan jista' jagħmel festa minna. Imma il-kelma ta' Alla tistedinna biex nittalbu għajnejn spiritwali għaliex ħalli naraw dak li ħadd ieħor ma jarax biex ikollna hekk disċerniment, nirriflettu u nifmu dak li jkun qed jiġri lilna u madwarna li ma mmorrux nitilfu l-fidi, l-unika għana li l-fqir għandu. Il-fqir jekk m'għandu xejn għandu fidi sħiħa fil-mulej Ġesu. Vers ta' min jirriflettu fuqu minn Salm 49 jgħid, din xortih min jittama fih innifsu, hekk jintem min jitaxxaq bil-fruwa tiegħu bħal naċ lejn l-imwiet mixxin, il-mewt tkun ir-raj tagħhom. Dritt lejn il-qabar jinżlu jintemmu fl-imwiet bla ġieħ ta' xejn. Hawn qiegħed l-erfeż is-semmija għax din il-problema l-kbira ta' kull bniedem tal-ħlejjaq kollha tad-dinja nfisha, il-problema tal-mewt.
Min qaċ tara l-mewt biex ma tersaqx lejh. Liema somma flus tal-onja solviet din il-problema enormi jgħid min. Quddiem il-mewt kulħadd l-istess, imma hemm min imut għal dejjem għax intilef kif ġralulani. U hemm min għalih il-mewt hija waħdu. Għaliex? Għax qed tiftaħlu l-bieb għall-ħajja li ma tispiċċa qatt. Lili u lilek dejjem jekk għexna u wettaqna f'ħajjitna dak li qed iwissina llum, Alla għad jifdilna ħajjitna mis-seta tal-mewt. Iva, mis-seta tal-mewt żgur jaħtafna u jaħodna għal dejjem fiħdanu. Din il-għajta ta' trionf tan-nisrani f'qajjar li jġorr is-salib wara sidu. Lana jħassar, imma tbatija is-saffi mit-taħsir. Kristu nafu mexa bis-salib lejn il-ħajja. Nimxu warajh mela semmija b'fidi li hu biss hu l-verità. Intom innotajtu li Lażru l-fqir li tant irriflettejna fuqu jissimbolizza dan kollu li għadna kemm hekk irriflettejna. Aħbar li tferħek u x'tassew. Ejjew hekk nifqu ftit ħanisimgħu silta mużikali li tagħmlilna ferm kuraġġ għax tassigurana li dan Alla għalkemm ma jidirx imma qiegħed hemm kontinwament isegwina f'kull pass li nagħmlu u jenna biex ma nifqu qatt narblu x'inhi r-rieda tiegħu għalina. Nisimgħu is-silta Footsteps Walking with Me. Footsteps walking with me, footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad, those footsteps won't go away. I'll never walk in life alone, there'll always be someone there. I know He won't let me down, He's with me everywhere. The special things in life I've done have been through Him and His love. I've been blessed in so many ways, thanks to the Lord above. Footsteps walking with me, footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad, those footsteps won't go away. I think that my life's been planned by the one who's guiding me. When I'm led by the hand of someone I can't see, I'm not always sure where to go. That's when I follow His lead. I know that the pathway that He shows will help me to succeed. Footsteps walking with me, footsteps I cannot see. Eżis semmija, ngħidu l-aħħar kelma dwar din il-parabola sinifikattiva tar-raġelani u tal-fqajjar Lażru. Kienet silta li jekk ngħixu dak li għalmitna toffrinna l-muftieħ biex nifmu kif għandna nagħmlu biex nilħu l-veru għena u l-ħajja ta' dejjem. Silta li sejħilna għal konverżjoni sinċira biex narfu niftħu l-bibin tagħna għad-dajjef u għal-fqir. Hekk inkunu nistgħu ngħixu u nagħtu xhieda ta' nsara veri.
Issa jekk nixtieq eżis semmija nuża l-ftit ħin li fadlilna flimkien biex nerġa' ndur lejn dan li mallem tagħna Ġesu, persważi li r-rebħa tiġi biss minn għandu. Tiġi jekk jirnexxilna nobduh kif wissina tul il-programmi kollha li jirreflettejna u naqtfu l-barra fil-fond flimkien miegħu. Nerġgħu nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq dajsa li bdejna biha mill-ewwel programm. Kien iħobba d-dajsa ta' li mallem tagħna. Fuqa kien jistat ġili anke pritka minn fuqa lil folo l-kbar ta' nies. Darba nafu li wasal saħdejja miexi fuq il-baħar. Saħansita darbohra raqat fuqa u kol jekk il-mewġ u r-riħ kien qawwi, imma dan Ġesu tagħna jaf jistrieħu kol fir-riħ venven. Darba eżis semmija dan l-istess Ġesu tela fuq id-dajsa tiegħi u tiegħek. Importanti li nifhmu għadi. Għalilna biex naqilgħu kemm xejn il-barra, inħallu l-art żgura u wibsa u ngħixu avventura miegħu fuq baħar jiċċaqlaq. U ħajjitna mhux qisha dajsa fuq baħar jiċċaqlaq, daqqa l-fuq u daqqa l-isfel, daqqa nifirħu u daqqa nibku. Imma hija dajsa li se twassalna x'imkien, se twassalna fil-post imħejjililna tant żmien ilu. Assigurana li mallem u qalilna sejjer inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Il-Marell, ejjew nagħmlu din l-avventura ma' dan li mallem tagħna. Ejjew indaħluh fid-dajsa tagħna anki rieqed ma jimpurtax, imma qiegħed hemm preżenti f'kull ċirkustanza. Qalilna wkoll biex inkalaw ix-xbiek tagħna u aħna forsi għajjenin u sfiduċjati bħal Pietru ngħidulu xotti li għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Il-sinna barra u riżultati miżerja. Forsi xi drabi ngergru wkoll u ngħidu talb u ma qlajniex dak li xtaqna. Ħdimna ħafna mulej, ittamajna ħafna, imma kollox baqa' kif kien. Pietru però, eżis semmija, għallimna xi ħaġa importantissima. Iddeċida u qal, la darba qiegħed tgħid int ħankala ġbik. Seta' jaqgħad ċajdar boħra. Eżis semmija, ma li mallem trid tkun lesta li titlef wiċċek. Pietru rriskja huwa xobda u l-intelligenti biss jaf jobdi. Ġesu ma qarraqx bih, imburġaħ bil-ħut. Meta Pietru straħ fuq u ma qabad xejn, meta straħ fuq li mallem kellu żejjed u nafu ġara kellu jsejjaħ li sħabu biex jgħinuh. Pietru mal-induna x'kien qed jiġri, mal-induna li dan Ġesu kien kbir u daqshekk dajjef talab lil mallem biex jitbiet minnu. Ħassu midneb wisq, ħassu mtebba żejjed, xtaq jgħib. U jien u int, kif inħossuna quddiem dan li mallem? Imma naraw x'ġara. Ġesu ma tħobbux, propju f'dak il-ħin u fl-aktar ħin dajjef lil Pietru afdalu l-missjoni li jaqbad in-nies. Dan hu Ġesu tiegħi. Meta jarani maqsa ifejjaqni billi jafdani aktar u jgħid li dak li qal lil Pietru, la tibżax, Sister Teresa, u inti poġġi jismek. Kull meta jidher Alla dejjem itenni l-istess kelma tafux, la tibżax, qala lil Zakkarija, lil Marija omna, qala lil Ġuseppi, qala lil Rajja, tibżawx. Meta l-fidi tħabbat il-bieb eżis semmija, il-biża titlaq. Ma nibżawx, mhux għaliex aħna ma narfux li l-ħażen jeżisti jew il-problemi mhumiex kbar jew għaliex aħna maħniex dgħajfa, imma bil-maqlub. Propju għax il-ħażinu kbir u għax aħna dgħajfa li rridu nitalmu nowmu fil-preżenza qawwija u fil-għajnuna vera ta' dak li jaqbad il-ħut anki fejn m'hemmx ħut. Għalhekk, qabel ma nagħlaq, nixtieq nissuġġerilek li ma ddumx taħsibha, int min int. Anki jekk forsi tħossok konfuża, mitlufa, forsi ma tafx fejn int sejra, int fejn int għamilt x'għamilt, tinsab fiex tinsab. Ġesu illum mhux għada, irid jitla fuq id-dajsa ta' ħajtek.
ħallih jitla tibżax, afdaħ. Ejjew nafdawh. Qed isejjaħlek, iridek, huwa jixtieq verament illum li jibni relazzjoni miegħek. Inħalluh is-semmija u żgur ma jiddispjaċinix. Ekku jiena minn qalbi nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna tul din l-iskeda. Il-paċi miegħek.